Ġimgħa mill-mewt tal-rieda ta' raġel fl-isptar Stuart f'Għawdex wara li kien daħal b'infezzjoni f'wiċċu. Il-pulizija da fil-possess tal-fajl mediku tiegħu biex ikunu stabbiliti b'mod preċiż il-fatti xokkanti li ċirkondaw dan il-każ serju. Mill-ġdid l-isptar Stuart f'Għawdex u fiċ-ċentru ta' każ ieħor mill-aktar serju li fiċ-ċentru tiegħu hemm raġel li nhar is-Sibt it-tieni ta' frar daħal buġieħ f'wiċċu u minflok ingħata trattament li kellu bżonn tħalla ċirka 5 sigħat jistenna fil-casualty tal-istess sptar. Sorsi li tkellmu ma' il-moment qalu li jirriżulta li dan ir-raġel ta' 54 sena mir-Rabat kien iddaħħal għal kura b'urġenza fl-isptar Stuart u minn dak il-ħin il-qudiem seħħew numru ta' ċirkostanzi bir-riżultat li aktar tard matul il-jum tal-ħadd u tilef ħajtu. Din il-mewt alla rieda ħasdet lil familjari u l-ħbieb ta' dan ir-raġel li sas-Sibt filgħodu kien qawwi u sħiħ magħhom u kull ma beda jilmenta minnu kien uġieħ f'wiċċu. Fl-isptar Stuart jirriżulta li l-pazjent ma natax attenzjoni mill-ewwel u tħalla jistenna qatih bir-riżultat li l-mikrobi tal-infezzjoni li kellu f'wiċċu jidher li penetrawlu fid-demm. Possibilment ukoll jidher li dik li kienet fil-bidu biss infezzjoni spiċċat biex infirxitlu mal-ġisem kollu sal-punt li qatlitu. F'dan il-każ kienet marfa l-Pulizija ta' Għawdex imexxija mis-Supretendent Maurice Kurmi li qed tinvestiga din il-mewta suspettuża fl-isptar ta' Għawdex immexxi minn Stuart Healthcare. Bil-każ kienet infurmata wkoll il-Maġistrat tal-Assa Joanna Vella Kuxkieri li ordnat li ssir inkjesta maġisterjali filwaqt li ħadd stess il-katavru tar-raġel intbat lejn l-isptar Mater Dei u l-għada filgħodu saritlu l-awtopsja. Nifhmu li l-Pulizija ta' Għawdex diġà bdiet tkellem qatt ta' persuni biex jgħinuha fl-investigazzjonijiet. Il-Pulizija talbet ukoll il-fajl mediku ta' dan ir-raġel li wkoll qed jissokta jkun investigat bit-tama li jkunu stabbiliti b'mod preċiż il-fatti li kkaġunaw din il-mewta xokkanti. Anki il-Maġistrat tal-Assa ma ħallitx id-difna tal-katavru mill-issir għal jiem sħaħ u kien biss is-Sibt wara nofsinhar li din saret fir-Rabat Għawdex. Dwar l-isptar Stuart il-Gazzetta l-Mument spiss jirċievi l-menti minn għawċin li jmorru għal kura u jispiċċaw jew ikollhom jistennew ħafna biex jarhom xi tabib, jew inkella jingħataw il-parir li aħjar imorru fil-privat jew inkella jieħdu l-briga u jaqsmu lejn Malta u jirrikorru fl-isptar Mater Dei. Is-sitwazzjoni fl-isptar Stuart misana xejn bil-vittmi jkunu l-pazjenti għawċin.